Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Iżisħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skiet ta' qalbna, narfu l-aħna bejn u għandna bżonn tal-ħnina tal-Alla u nitolbuh maħfra għal dnubietna fi skiet. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil-ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina bejn quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-irwieħ ta' ħutna Rita Camilleri, Anthony Suda u Paul Buħaġar. Nitolbu. U Alla, inti taqqat il-fidili tiegħek fl-imkien bil-fehmiet kollha tagħhom u tiġborhom rida waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġejt li inti twedu biex fost il-ħafna tibdejl ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew wilena bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, Kristu ma bagħatniex biex nagħmmed, iżda biex inxandar l-Evanġelju, mhux bi kliem il-erf sabiex ma jiġix fix-xejn is-salib ta' Kristu. Il-predikazzjoni tas-salib hija bluwa għal dawk li jintilfu, imma għal dawk li salvaw għalina hi l-qawwa ta' Alla. Bħalma hu miktub, neqret il-erf tal-orrief, inwarrab id-den tad-denin. Fejn hu l-għaref, fejn hu l-iskriba, fejn hu l-filosofu ta' din id-dinja? Forsi Alla ma bellaħx l-erf tad-dinja? U billi fl-erf ta' Alla, id-dinja berfa ma għarfitx lill-Alla, Alla oġbu jsalva lil min jemmen bil-bluwa tal-predikazzjoni. Għax il-lut jitolbu s-sinjali u l-Griegi ifittxu l-erf, imma aħna inxandru il-Kristu imsallab, skandlu għall-lut u bluwa għall-Griegi. Iżda għal dawk li huma msejħin, sew lut, sew Griegi, Kristu huwa l-qawwa ta' Alla u l-erf ta' Alla. Għax il-bluwa ta' Alla hija għarfa iktar mill-bnedmin u d-ġufija ta' Alla hija aqwa mill-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Għannu ġusti bil-ferħ l-mulej, jixirqilhom ifaħruh in-nies sewwa, faħru l-mulej bid-daq taċ-ċetra, għannulu fuq l-arpa baxar kordi. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art, għax sewwa hi il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel. U iħobb id-dritt u s-sewwa, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Il-mulej ixejjen l-fehmiet tal-ġnus, ifixkel il-ħsibijiet tal-popli, imma l-fehma tal-mulej tibqa' għal dejjem, minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. It-tieba tal-mulej mimlija l-art. Alleluja. Alleluja, Alleluja. Isru u itolbu il-ħin kollu biex kunu tifilħu tieqfu quddiem bejn il-bniedem. Alleluja, Alleluja. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu din il-parabola. Is-saltna tas-smewwiet ixebħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 għaqlejn. Għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom, waqt li l-għaqlejn ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus iddawwar ma ġie u għalhekk il-koll ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instama' min jgħajjat ara l-arus u ħorġu ilqgħuh. Dawk ix-xebbiet qamu l-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-għaqlejn: Għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlejn u qalu: għandu mnejn ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-arus. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu għal festa tat-tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu: Sinjur, Sinjur, iftħilna. Iżda weġibhom u qal: tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Isru mela għaliex la tafu l-jum u lanqas is-sija. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Bla dubju ta' xejn eżisħuti fil-ħajja tagħna, aħna ninfluwenzaw ħafna lil xulxejn. B'ħajjitna li żjed, però wkoll bil-mod kif nitkellmu ma' xulxejn. U għalhekk eżisħuti l-ewwel nett illum nixtieq ngħid x'responsabbiltà kbira għandna quddiem Alla. U x'hekk, tanti x'qaddisin jgħidulna li ħadd ma jmur il-ġenna waħdu laqas ħadd imur l-infern waħdu. Ma jekk immorru l-ġenna nġorru oħrajn magħna u kollha ħarsqat naqbdu t-triq l-oħra nġorru oħrajn magħna. U għalhekk ir-responsabbiltà kbira l-għandna quddiem Alla u quddiem xulxejn, eżis ħuti. Mena għedna li l-kliem tagħna żgur jinfluwenza ħafna lil xulxejn. Allura kemm iżjed għandha tinfluwenza ħajjitna l-kelma tal-Alla eżis ħuti. Jekk il-kelma ta' bniedem ieħor taffettwani daqshekk, kemm iktar għandi nagħti spazju f'ħajti lill-kelma tal-Alla biex taffettwani, biex tibdilni ħanejtek. Però l-kelma tal-Alla biex tibdilni rid nifhimha. U għalhekk appell minn qalbi biex ninteressaw ruħna fil-Bibja, fil-kelma tal-Alla, fl-Evanġelju. L-Evanġelju, qatt l-Evanġelju rajtu ftit. Nagħmlu ngħidula meditazzjoni tal-Evanġelju. Taqra ftit, tieqaf, tirrifletti, tgħidlu mulej xi tgħidlu u tkompli. Tagħmel ftit kuljum, m'hemm bżonn ħinijiet twal. Jagħmlilna ġisq kbir. Dal-Vanġelu li għandna llum eżis ħuti Mattew kapitlu 25 l-ewwel versi tiegħu huwa qawwi u sabiħ ħafna. Għamel ħafna qaddisejn dal-Vanġelu. Għax dal-Vanġelu mhux qed jitkellem minn 10 xebbiet. Dal-Vanġelu qed jitkellem minni u minnek. Dal-Vanġelu qed jitkellem minni u minnek. U dawk l-10 xebbiet ifissru r-ruħ tagħna. Aħna li nistgħu nkunu boloħ u nistgħu nkunu għaqlejn. U x'differenza hemm bejn il-boloħ u l-għaqlejn? Ġesu biex jispjega lna din jieħu xena ta' tieġ fi żmienu, hekk kien jiġri ta' bilħaq. L-arus meta jkun wasal iż-żmien tat-tieġ kien jieħu diversi ġranet it-tieġ. Kien jitlaq jimxi mid-dar tiegħu x'aktarx kienu jiżżewġu fl-istess irħula żgħar u x'hekk. Jitlaq jimxi mid-dar tiegħu, jiġbor l-ħbiebu, mat-triq jidħol fid-djar, forsi tuħ xi ħaġa x'jixrob, nimmaġinaw kif kien jasal fid-dar tal-arusa, sakemm jasal id-dar tal-arusa u jiġi ċċelebrat it-tieġ. U mid-dera Ġesu jażel xena fejn l-arus jiddawwar. U x'hekk, l-arus min huwa hawnhekk? L-arus huwa hu stess, ta'?
Aħna jekk nemnu ta' bil-ħaq qegħdin nistennew l-arus jiġi lill-arus jiġi Jeżus ħuti. U allura l-arusa kienet tkun id-dar tagħha tistenna ma' ħbieba il-miġġa tal-arus. U fost ħbieba tal-Vanġelu li Ġesu jgħidilna hemm 10, 5 minnhom boloħ u 5 aqlejn. U x'in id-differenza bejn il-boloħ u l-aqlejn? Mena l-aqlejn ħadu l-imsiebaħ kollha kemm huma kellhom l-imsiebaħ f'idejhom nimmaġinawhom l-imsiebaħ ta' ilu u x'hekk. L-aqlejn iżda ħadu il-kwies reċipjent ieħor biż-żejt biex jekk jonqos iż-żejt mill-mużbieħ ikunu jistgħu jibqgħu jżiduh il-mużbieħ. Il-boloħ ma ħadux. U x'ifisser dan? Eżis ħuti għaliex Ġesu fl-aħħar jgħidilna x'injasal l-arus jidħol u dawk li jkunu mħejji jidħlu miegħu. Imma mbagħad jaslu il-boloħ u x'hekk li ma kinux imħejjija jgħidilhom ma nafkomx lilkom. Għaliex Eżis ħuti. Dak il-mużbieħ dik il-fjamma tixel jridu nimmaġinaw bħala d-don tal-fidi ta' ir-rigal tal-fidi li jagħtina Alla. U l-fidi x'inhi? Il-fidi hija l-possibilità li aħna nidħlu f'relazzjoni ta' wlied ma' Alla. Għalhekk hija rigal li Alla biss jista' jagħtihulna. Jien kif nista' nibni relazzjoni ma' xi ħadd li ma narax u ma nafux. Xi ħadd li huwa infinitament ikbar minni Alla li ħalaq is-sma u l-art. Nista' biss għax Alla resaq lejja permezz ta' Ġesu. Ma Ġesu huwa l-pont, il-bridġ ġifier li jaqqat lili mal-Alla u l-Alla mija jumana. U x'hekk. Ġesu huwa l-pont. Mena dik il-fjamma tfisser dan ir-rigal imprezzabbli li jagħtina Alla, ir-rigal tal-fidi, ir-rigal li għandna l-possibilità li nidħlu f'relazzjoni ta' wlied miegħu, li ngħixu bħala wliedu, li nkunu ta' bil-ħaqq wliedu. U x'hekk. Iżda mbagħad għandna responsabilità aħna dak rigal li jagħtihulna Alla l-fidi. Ir-responsabilità tagħna nibqgħu nżidu ż-żejt fil-mużbieħ. Jiġifieri l-fidi tagħna nibqgħu nieħdu ħsiebha. U jien nsemmi 4 affarijiet, il-fidi tagħna qisha mejda b'4 saqajn, jrid ikunu l-4. L-iktar 4 affarijiet importanti ħansemmi jiena. Eżis ħuti ftit tat-talb kuljum. Min jgħid li u x'hekk, għandi ħafna x'nagħmlu, m'għandix ċans nitlob, m'għandix ċans għal qudiesa. Priorities fil-ħajja. Iċ-ċans issibu kemm il-ħaġa tkun importanti għalik. U x'hekk. Ftit tat-talb kuljum, il-qudiesa tal-ħadd. U min jista' kuljum. Aħna lil Alla fil-missjoni ngħidulu ħobżna ta' kuljum għatina illum. U x'hekk. Għandna bżonna mhux li kell tal-ġisem biss. It-tielet il-qrar Eżis ħuti. Esperjenza inkredibbli il-qrar. Li nersa mal-mulej nagħmel l-iktar vjaġġ diffiċli fil-ħajja li nidħol fiha nnifsi. Il-qrar jisu mera. Il-mera turik kif int minn barra, l-qrar jurik kif int minn ġewwa Eżis ħuti. Ejd li jint fil-ħajja tem barra li ngħixu. Min sa jenna biex nagħmlu l-iktar vjaġġ importanti u sabiħ u diffiċli tal-ħajja li nidħlu fina nfusna nsiru nafu x'inhu jiġri f'ħajti. Dak huwa l-qrar. U x'hekk, it-tielet ir-raba l-karità tal-proxmu, forsi l-iktar waħda importanti. L-ewwel 3 jridu jwasslu għal dejn. L-imħabba tagħna lejn xulxin, dak hu żejt li jdu nkomplu nżidu fil-mużbieħ. Talb, ftit tat-talb kuljum il-quddies tal-qrar u l-karità tal-proxmu. U għaliex allura il-5 xebbit għaqlejn ma tawx żejt lil-5 xebbit boloħ. Għax il-fidi tiegħek ħadd ma jista' jieħu ħsieb għalik. Ommok, oħtok, ħowk, missierek jistgħu jitolbu għalik biex tiġi f'sessejk u tieħu ħsieb il-fidi tiegħek. Ma dik xi ħaġa li inti tagħmel għalik innifsek, kif ħadd ma jista' jiekol għalik, ħadd ma jista' jorqod għalik, ħadd ma jista' jieħu ħsieb il-fidi tiegħek għalik. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulejta. Biex ma nkunux fost il-boloħ, ma nkunu fost l-aqlejn. U biex bħajjitna b'emirna bi kliemna ngħinu lill-oħrajn jintebħu li l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja Eżis ħuti hija r-relazzjoni tagħna mal-Alla. U li ngħixu l-fidej u ngħixuha bil-verità. Mu bil-wieqfak jogħġobkom. In-nisrani huwa dak li jkun kapaċi jisar fil-qalba tal-lejl fl-istennija tal-arus.
Nitolbu lil Mulej biex jenna narfuh kull darba li jiġi jżurna bil-grazzja tiegħu. Ngħidu bil-qalb ejja Mulej salvana flimkien. Sabiex l-insara jivvalorizzaw il-ġisem bħala strument ta' mħabba u mhux ta' pjaċir egoistiku. Nitolbu ejja Mulej salvana. Sabiex il-bnedmin kollha jimpenjaw ruħhom biex jibdlu id-dinja skont il-ħidma li Alla fdalhom fidejhom. Nitolbu ejja Mulej salvana. Sabiex dawk li qegħdin jgħixu bla ma jafu minn fejn ġew jew fejn sejrejn iħossuhom milquwa minn Alla li jistenna lil dawk li ma jistennihom ħadd. Nitolbu ejja Mulej salvana. Sabiex fit-talb tagħna aħna ma nfittxux biss li Alla jaqdi l-bżonnijiet tagħna, imma nippruvaw nifhmu wkoll xi rejt hu minna. Nitolbu ejja Mulej salvana. Fl-ewwel qari San Pawl illum qalilna u xekk jiena nxandar is-salib ta' Kristu llum il-ġimgħa ma ninsew qatt, ma nqalgħu qatt ta' għajnejna minn fuq is-salib ta' Ġesu eżis ħuti. Għax hu biss li għallimna t-triq tal-ħajja. Ejjew nieqfu ftit fiskiet. Hekk infakkarkom li ma' quddiem magħna għandna ħafna anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali li niftakar fihom u nitolbu ħafna għalihom, nitolbukom titolbu għalina. Nixtieq nitlob ukoll għal dawk li jitolbuna biex niftakru fihom fit-talb tagħna u dak li jeħtieġu t-talb tagħna eżis ħuti. U speċjali persuni li bħalissa forsi għaddejjin minn xi mument mudlam fil-ħajja. U x'hekk xi forsi xi mart mentali jew xi mument ta' niket jew xi problemi fil-familja. Ma ninsewkom qatt u nresqu t-talb tagħna fi skiet issa eżis ħuti u nofruhom lil Mulej minn idejn l-Om tagħna tas-sema. Fi skiet nofru t-talba tagħna. U Alla ta' tiba bla qies li għamilt kollox għal ġid tagħna. Eħlisna minn kull ma jista' jfixkel il-laqgħa tagħna miegħek u isma' talbna bi Kristu siedna. Jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-ilma u l-bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmejn. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej minn sunti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Int Mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba għal dejjem ksibt għalik poplu u tajtu l-grazzja tal-adozzjoni kun twajjeb mal-Knisja tiegħek u għatija d-doni tal-għaqda u s-sliem bi Kristu siedna. Il-Mulej magħkom. Narfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew missier għaddejs. Tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażejs Ġesu Kristu. Il-kelma tiegħek li bija int għamilt kollox li jint battulna bħala Salvaturu Feddej. Magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwielet minn Marija Verġnej. U għatemm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt
u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa l-ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum qegħdin nitolbu għall-rwieħ ta' ħutna Rita Kamilleri, Anthony Suda u Paul Buħaġar. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna u se nitqarmu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun fih. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. ħanejdulu grazzi bil-qalb lil Mulej Żisħuti għal din l-Ewkaristija, għal din l-grazzja tant kbira, l-ikbar waħda li jista' jagħtina, li fija jagħtina lilu nnifsu fil-kelma u fil-ġisem u d-dem mimqaddes tiegħu Żisħuti. Nqumu bil-wieqfa, insellmu lil Ġesu msalla bil-ktieb il-kbir tagħna, billi ngħidu bil-qalb: nadurawk, o Ġesu, wimberkuk. Nadurawk, o Ġesu, wimberkuk. Nadurawk, o Ġesu, wimberkuk. Nitolbu. Ħenna għalina Mulej, watina fejqan sħiħ fit-tiba tiegħek kamel
li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu sirna. Ħanejdu flimkien 3 Ave Marijiet lil Marija Santissima kif talbitna u nixtieq nofruhom għal pajjiżna biex hekk ikunu ħafna dawk li jażlu li jkunu bħax-xebbi taqlejn li jieħdu ħsieb il-mużbieħ taż-żejt biex hekk iħeġġu ħafna oħrajn imbagħad biex jibdew jieħdu ħsieb il-mużbieħ tagħhom ukoll. Nafdaw dit-talba tagħna f'idejn din l-Om tagħna tas-sema. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.